Il-Gvern qed ifalli fid-dover tiegħu li jproteġi s-saħħa tal-Maltin meta jinjora l-pariri tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa. Dikjarazzjoni ċara mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-MAM li waqt konferenza tal-aħbarijiet barra l-Isptar Mater Dei tkellmet dwar numru ta' affarijiet li għandhom jidħlu fis-seħħ minnu fih biex Malta tibqa' bla każi ta' coronavirus. Il-MAM iddikjarat li s-self-quarantine mhux taħdem u għalhekk għandha tiġi obbligatorja. Għandhom isiru spot checks u minn ma jżommx mal-kwarantina għandu jingħata multa ta' 5,000 euro biex tirrifletti l-importanza li din il-kwarantina issir. Self-quarantine għal min ġej minn fejn l-epidemija ma naqblux magħha. Li jiġi it-turist minn Bergamo, minn dil-erja fejn hemm epidemija, naħseb mhux m'għandux ikun. L-Amerika waqfithom il-flights minn hemm. L-informazzjoni li għandna ħna bħala unions fuq il-post tax-xogħol u bħala tobba tal-familja l-każijiet li qed jaraw, self-quarantine mhijiex isseħħ. Jew fiha ħafna toqob. It-tabib Martin Balzans qal li huma jafu b'każijiet fejn tfal ma jifilħux intbagħtu l-iskola ta' ħaddiema li marru għax-xogħol u każijiet ta' nies mitluba minn iħaddimhom biex ma jżommux ma' self-quarantine u jidħlu għax-xogħol anke jekk xtaqu jibqgħu id-dar kif mitlub mill-awtoritajiet tas-saħħa u stqar li turisti li qed jiġu mill-Italja fuq btala żgur mhux jagħmlu self-quarantine. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qalet li hawn Malta qed jaslu żewġ ajruplani kuljum minn żoni fl-Italja fejn hemm numri kbar ta' nies infettati bil-coronavirus u talbet biex dawn il-vjaġġi jifqu għal kollox.